Kif għan ħabib nispera li tinsabu tajbin, għadha kemm intemmit il-partita bejn Inter u Sampdoria logħba li irbaħna bl-iskor ta' 2-1. Nistgħu ngħidu li kienet logħba ta' żewġ faċċati il għaliex bdejna tajjeb, għamilna l-ewwel nofsija 40 minuta fejn konna tajjeb ħafna, ġibna żewġ goals. Imma mbagħad fit-tien taqsima s-Sampdoria qalu tagħhom aħna rqadna ftit ukoll iżda aħna tkun ftit fid-dettal fuq din l-partita. Bdejna tajjeb konna qegħdin ngħidu, tista' tgħid illi it-tim ħal kontroll tal-logħba, skurjajna żewġ goals verament sbieħ fejn l-ordni tal-ġurnata f'dawn iż-żewġ goals kienet il-kelma teamwork u hawn fejn il-fattur Christian Eriksen kien determinanti biex iż-żewġ gows ġew. L-ewwel gow ħadmuh tajjeb Eriksen, Lautaro u Lukaku bil-ħanżir ta' Anversa wkoll jiskurja l-gowl tal-ftuħ tal-iskor, skużawni, u mbagħad tieni ballun għal darba bdil bejn iż-żewġ attakkanti u Lautaro li llum nistgħu ngħidu li kien ħafna ħjar milli kien nhar is-sibt tefa' ġewwa għal skor ta' 2-0. Fit-tieni taqsima mbagħad Sampdoria bdew jgħidu tagħhom jiena nħoss li qlajna gowl li kien vera redikolu, gowl li ġi wkoll bil-fortuna u mbagħad is-Samp ishom bdew jaħdmu biex ikomplu jġibu id-draw. Min-naħa tagħna ovvjament kif ġort ngħid, oġobna ħafna Christian Eriksen, oġobna ħafna wkoll Lautaro, jalla dejjem hekk. It-tim tista' tgħid illi issa qiegħed joqgħod, għalkemm ovvjament wieħed jittama li ikun hemm wirji aħjar milli rajna fit-tieni taqsima, iżda l-importanti 3 punti, l-importanti li erġajna ġejna 6 punti fuq l-Atalanta li llum rabħu taw lezzjoni l-Sassuolo fuq kollox 12 fuq ir-Roma biex hekk id-distakk fejn jitlu l-postijiet UEFA Champions League għadu sod u wieħed jittama li jkompli kbew biex infittxu naqtaw dak il-passaġġ għal kompetizzjoni tal-UEFA Champions League li ġejja. Oġobna ħafna llum Kandreva li rajnih kullimkien, llum proset lil player bil-numru 87 li wara l-kritika li laqqat il-ġimgħa l-oħra man Napli, illum oġobni u nista' ngħid li xogħlu mill-ftit tiegħu għamlu wkoll. Il-logħba li jmiss issa ser tkun nhar l-erba li ġej fis-7:30 għal darba ġewwa San Siro kontra s-Sassuolo li jibqgħu ċerti li wara li llum raqdu kontra l-Atalanta nhar l-erba se jkunu qishom ir-Real Madrid. Serħu raskom. Għallum naqaf hawnhekk, għada filgħodu ikolkom il-video log tal-vlogger ieħor Luca Mastrangelo, mill-bqija inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' Facebook, klik għal kontenut ġurnalistiku, fuq dan l-istazzjon ta' YouTube klik għal iżjed kontenut fejn jitlu post partite la tibda l-Formula 1 post F1 race blogs kif ukoll kontenut kreattiv nistantella minn ħina l-ieħor fuq Twitch klik ukoll subscribe għal dawk li huma vlogs relatati ma' live gaming mal-kollegi tagħna ta' Velocity Sport Racing u mbagħad bħalma jgħidu għamlu li tridu. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.